Joanne, sentejlu titlef lill-mama tagħha. Aħna dejjem konna l-ewwel fajjita. Spiss kont nismaħa tgħid il-kelma ġieli kont nisma' t-talba tagħha milli kelma u ma kienx tinduna li jien qed nismaħa. Kienet tgħidlu inti kollox tista' tagħmel, taf li kollox tista' tagħmel, minix ngħidlek fejjaqni, imma ħallini ftit ħin ieħor ingawdi l-familja. Dik kienet it-talba tagħha l-mami, ma niftakar qatt nismaħa tgħidlu ħudni. Fis-sena li mietet f'Diċembru kieku kienet se tagħlaq 15-il sena tiġġieled ma' dil-marda. 15-il sena tiġġieled għan-nifs il-mami kienet. Tikbi rajnija, imma rajnija tiġġieled ħafna iktar. Jekk kelli ġurnata ħażina darba minnhom, kienet qalli ħares lejja, Joanne, ħares lejja, qed niġġieled għan-nifs dik mhix ħin. Dak il-ħin tistaba tgħidilha xi qed ninkwieta fuq dil-biċċa tax-xogħol. Kienet mara li tħobb l-annimali wkoll ħadtuli ħsieb il-qtates. Għax għandna l-qtates fil-fatt hemm waħda minnhom li kienet ngħidilha jiena tal-mami llum il-ġurnata dil-qattusa spiċċat ħafna close miegħi. Ngħid l-unika ħaġa li baqa' li ħajja li ħallit li warajja, fimt? Ngħid alla ħares jiġrila xi ħaġa din. Issa, għax il-mami peress naf kemm kienet close magħha, tħossu kultant inti tispiċċa taqbad, ma l-aħħar ħaġa li l-persuna żiża l-qalbek tkun ħallietlek, fimt? Kienet il-ħin kollu ħdejja. Il-mammi spiċċat l-aħħar sentejn ġo kamra waħda biss ma tiċċaqlaqx. Minn fuq sodda għal fuq ir-recliner, minn fuq ir-recliner għal fuq sodda. Flimkien ma dil-qattusa, il-ħin kollu jew fuqha jew ħdejja. Sal-aħħar minuta. Sal-aħħar minuta qabel għal-qitajna għudu ħsieb il-xuxin għalt. Aktar ma jgħaddi żmien, Joanne timmissja aktar lill-omma. Irrid nannaqa. Irrid nafsi l-idea kif konna nagħmlu. Irridha tkun ħdejja. Irridha tkun miegħi ngħidilha bqaw ma titlaqx. Alla ħares ma kienx il-hospice. Il-hospice jiena naħseb nista' nsejħilha familja oħra lina, il-hospice. U dejjem kienet tgħidilhom m'għandix kliem biex nirringrazzjakom lilkom, m'għandix kliem biex nirringrazzjakom. Aħna tajna s-sapport il-mami bis-saħħa ta' dawn in-nies madwarna. Għal dawn il-familji, Alla ħares ma kienx il-hospice. U għall-hospice, Alla ħares ma tkunx int. Grazzi tal-li seċċempel.